Onorevoli, mistoqsija għalik. Inti fil-diskors tiegħek issa tkellimt fuq li pajjiżna dieħel fl-aqwa żmienek, però waqt li qed titkellem dan il-mod fuq pajjiżna bħalissa f'Malta hawn iċ-ċentri tas-saħħa kollha, l-Isptar Mater Dei, Caring Grek, l-Isptar ta' Għawdex, kullimkien San Vincenzo Paul. Azzjonijiet industrijali mill-infermieri kollha ta' Malta. Bl-emju emmentajt li l-gvern naqas li jagħti widen għal dak li qed tipproponi l-emju. X'inhi reazzjoni tiegħek dan u l-aqwa żmien? Naħseb illi fil-qasam tas-saħħa dan il-gvern għandu kredenzjali tajbin ħafna. Hemm nies dibatu ta' morru għas-servizzi u ma jingħatawx. Kien hemm diversi sfidi illi matul iż-żmien illi kien hemm diskussjonijiet u dan il-gvern dejjem wasal biex sab l-aħjar soluzzjonijiet għaliex għandu l-kredenzjali fit-tmexxija tal-qasam tas-saħħa għaliex nemmnu li anke fil-qasam tas-saħħa jkollna l-aqwa żmien. Falla l-gvern għax bdew l-azzjonijiet illum, onorevoli, x'tgħidulhom in-nies illi ħajmorru għas-servizzi u ma jingħatawx, jiġifieri, ħatejdilhom l-aqwa żmien? Naħseb illi hemm il-provi juru illi dan il-gvern dejjem sab l-aħjar soluzzjonijiet. Azzjonijiet bdew illum. Grazzi ħafna. Meta ħadd instab soluzzjoni mal-MUMN jekk ma jimpurtax. Grazzi ħafna diġà ġibna l-mistoqsija tiegħek. Meta ħadd instab soluzzjoni mettulix, imma forsi tgħid li inti onorevoli Kamilleri għaliex l-onorevoli ma weġibniex. Grazzi ħafna. Mistoqsija, meta ħadd instab soluzzjoni minn qed imur għas-servizzi qed jistaqsi meta ħadd issolva din għaliex mhux qed jingħata s-servizzi.